Fl-aħħar Sibt ta' Ottubru madwar 4,000 ruħ sieħonqu t-toroq tal-belt għall-isfilata fil-kapitali li mistennija tkun l-akbar sfilata li qatt rat il-belt kapitali Valletta. Dan l-ispettaklu se jinkludi madwar 3,000 pupazz forom ta' annimali differenti, 18 il-banda lokali, 360 żeffin u mijiet ta' persuni minn diversi bliet u rħula Maltin. Id-dettalji dwar dan l-ispettaklu nataw f'konferenza tal-aħbarijiet miċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef. Huwa qal li l-ispettaklu se jittella ġimgħa biss wara żewġ rappreżentazzjonijiet ta' mużika teatru ta' Orfeo u Maġnun, xogħol teatrali li jgħaqqad żewġ stejjer ta' mħabba flimkien. Giuliana Barbaro Sant mill-Fondazzjoni 2018 spjegat li l-pupazzi tal-annimali mietiċi inħolqu fl-aħħar xhur minn tfal sa anzjani u se animaw rappreżentazzjonijiet f'dar il-Mediterran biex ġimgħa wara joħorġu fit-toroq u l-pjazzett tal-belt għall-isfilata fil-kapitali. Ma bħala kunċettu ġej minn barra, l-annimali kbar inbnew barra minn Malta fi Franza speċifikament, però hemm oħrajn li huma żgħar illi minħabba l-kollaborazzjoni tagħna ma' daw it-teatri msemmija kif ukoll l-artisti involuti, għallimna lil trainers Maltin biex imbagħad imorru u jibnu dawn il-maskri u anke pupazzi żgħar li jistgħu jitmexxew hekk biex imorru u jagħmluhom mal-komunitajiet, ġifieri hemm biċċa li mibnija ġie lesta minn barra oħra li mibnija mal-komunitajiet. Dan il-proġett qed jittella b'kollaborazzjoni mal-Amoni, teatru fi Brussell li huwa meqjus bħala wieħed mill-aqwa fl-Ewropa. Fil-fatt din l-isfilata simili tellet f'pajjiżi Ewropej oħra bħal Brussell, Rotterdam, Vienna u Franza. Madankollu l-isfilata li ser issir f'pajjiżna se tkun l-ikbar waħda. L-ispettaklu jibda fis-satejn ta' wara nofsinhar fi Pjazza San George u jħaq il-qofol tiegħu għal ħabta tad-9:30 ta' filgħaxija fi Pjazza Tritoni. Hawnhekk il-pupazzi jinġabru fil-pjazza fejn se jittella spettaklu mill-aqwa talent lokali. F'dan l-ispettaklu se jieħdu sehem personalitajiet magħrufa minn klassi għalina u minn imissu. Dwar dan l-ispettaklu tkellimna ma' Kejden Mifsud minn Kinetic Dance Company. Fejn ħankunu qed neħdu ħsieb l-Animal Movers li huma parti mill-opera ta' Orfeo Maġnun fil-qofol tagħha il-ġimgħa ta' wara fil-27 ta' Ottubru ħankunu qed naraw performance hawnhekk fi Pjazza Tritoni fejn ġbarna il-kunċett ta' Lost Love and Longing f'kunċett li jolqot lilna l-Maltin fejn mill-assedju ġiet mibnija dil-belt sabiħa u ħadditna l-ġrajiet kollha tul dal-aħħar snin sal-belt kapitali Valletta 2018. Għaldaqstant iċ-ċermen ta' Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex għal darb'oħra jipparteċipa f'din l-attività. Friski mis-suċċess ta' Notte Bianca fil-weekend li għadda attività waħda wara l-oħra sal qegħdin nilħu l-qofol tas-sena tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Kuntent ħafna b'da l-proġett minħabba diversi raġunijiet. L-ewwel nett huwa proġett innovattiv qed inġibuh Malta l-ewwel darba. Din hija kollaborazzjoni kbira internazzjonali ma' teatri famużi madwar l-Ewropa kollha fi Vienna u fi Brussell, meta semmi l-Amone huwa teatru rinomat ħafna fil-Belġju kollu. Ma mbagħad ukoll l-involviment tal-komunitajiet dan huwa proġett li se jkun qed jinvolvi madwar 3,000 għal 4,000 persuna lokali minn scouts groups sa nies fil-komunità, skejjel, kulleġġi u allura dan jimlina hekk b'sodisfazzjon kbir. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondazzjoni Valletta 2018 Deo De Battista ukoll ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jattendi għal din l-attività wara s-suċċess ta' Notte Bianca.